Il-Perit Domintov kien negozjatur kbir u tul it-tmexxija tiegħu wassal għal twettiq ta' riformi kbar għal pajjiż, partikolarment dawk soċjali. Innutat u fakret dwar dan l-eks membru parlamentari Laburista Marija Camilleri f'intervista ma' News. Feluq il-108 snin mit-twelid tal-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Domintov nhar is-6 ta' Awwissu tal-1916. Camilleri innutat magħna li sa minn ta' età żgħira ħafna kienet tisma' ħafna mingħand il-qraba tagħha dwar il-Perit kif baqa' ukoll magħruf u kellha x-xewqa partikolari li tiltaqa' miegħu. Waqt li kienet qed tistudja fl-Università, Camilleri kitbet it-teżi tagħha dwar l-eks deputat mexxej Laburista José Ellul Mercer li kien ħaddem mill-qrib ma' Mintov fost l-oħrajn fi żmien ta' tnub il-mejjed impost fuq l-attivisti u l-partitarji Laburisti. Wara li lestiet din it-teżi, Camilleri ridet tippreżenta lil Mintov dak iż-żmien Prim Ministru u mexxej Laburista. Fil-fatt marret speċifikament għal laqgħa li kienet saret il-Belt ftit qabel l-elezzjoni tal-1976 biex tiltaqa' mal-Perit Mintov. U hemmhekk jiena kont attendejt waħda minn daw biex ngħid il-laqat illi kien ikun hemm ta' tħejjija u hemmhekk iltqajt miegħu. Kienu laqgħuni miegħu, niftakar kien hemm miegħi l-ummejjed il-mikpi Lino Kassar ix-Xewka u dan il-Perit qalli lele qalli mhux hawnhekk. Niftakar konna l-General Workers Union għalli jissa nibbat għalik u niftakar kien batalija u kont lajt Kastilja ma' ieħor laburist kbir kittib ukoll Gerardo Azzopardi, jiena daw in-nies kollha kont nafhom. Minn hemmhekk imbagħad bdejt ukoll insir aktar naf lill-Perit. F'dan il-perjodu Camilleri bdiet toġoba iżjed il-politika u bdiet tiela tarġa' fl-istrutturi tal-Partit Laburista fi żminijiet li ma kinux faċli. Ibdiet taħdem fil-Kumitat Lokali Laburista tar-Rabat u wara ddaħlet fl-Eżekuttiv sakemm laħqet ukoll Viċi President tal-Partit. Irrakkuntat magħna kif waqt konferenza ġenerali partikolari tal-Partit Laburista f'nofs it-tmeninijiet kienet iddibattiet mal-Perit Mintov dwar mozzjoni favur id-divorzju. Kien dibattitu għax anki ħadu sem bosta nies u mbagħad spiċċajna biex niddibattu il-Perit Mintov u jien. U niftakar biex ngħidu hekk il-qija bdiet tisħon, kien jidher li din mozzjoni se tgħaddi dawk iż-żmien u kien bagħat li risposta qalli biex inwaqqaf kollox qalli mbagħad inkellmek wara. Qalet li din il-mozzjoni ġiet posposta Mintov ikellima wara il-konferenza u jgħidilha li wkoll jaqbel mal-proposta imma ried li f'dan il-perjodu il-Partit Laburista jiddiskuti s-settur tal-edukazzjoni b'mod partikolari. U niftakar li din nibqa' noża meta qalli proset, għax dal-bniedem biex jgħidlek proset naħseb jiena kienet xi ħaġa rari, imma dak ifisser li kien apprezza anki l-isforz li kont qed nagħmel u kien qalli ħanajdlek ħaġa. Għalli jiena mhux ma naqbilx ma' divorzji għalli ara taħseb. Għalli ma jiena għalli jekk jiġi biex jgħaddi d-divorzju, għalli divorzju jista' jieħdu għalli kulħadd. Għalli mhux min għandu l-flus biss. Għalli użżajr, għalli sa jagħmel, għalli f'dak ma naħsbux. Marija Camilleri semmit kif fis-sebgħinijiet il-Gvern ta' Mintov daħħal riformi kbar, inkluż biex persuni omosessuali u prostituti ma jispiċċawx il-ħabs. Tennit kif Mintov kien negozjatur kbir u tiftakar dwar il-konvinzjoni tiegħu waqt xi ikla li kienet preżenti għaliha mal-Perit Mintov. Wieħed kien jara dar raġel kif kien jasal fejn irid jasal. Bil-argumenti tiegħu kien karizmatiku ħafna anki meta kien qiegħed anki jitkellem anki fuq kwistjonijiet ta' negozju u kien iġibhom xi kultant kon ibelħek għax kienu jaslu biex imbagħad jaqblu miegħu. Bla dubju, Camilleri semmit kif Mintov li mit ukoll f'Awwissu ta' 12 il-sena ilu wettaq bosta riformi oħrajn fosthom dawk soċjali. Meta tela fis-sebgħinijiet biex ngħidu hekk, speċjalment it-tibdil li ġab fil-qasam soċjali, fil-qasam legali, fil-qasam mediku, fil-qasam edukattiv, fil-qasam industrijali, daw l-oqsma kollha baqgħu jiżviluppaw u llum il-ġurnata ngħid li kieku ma kienx għalih illi dawk iż-żminijiet għamel daw ir-riformi kollha kieku llum il-ġurnata maħniex fejn qegħdin.